Konferma illi Konrad Mizzi kien kiseb l-approvazzjoni tal-kabinet kollu biex iffirma ftehim minn wara Dar il-Poplu Malti. Klawsola li tajt li anke jekk Stewart Healthcare joħorġu mid-dil tal-isptarijiet min jeddhom aħna rridu nħallsuhom 100 miljun euro. L-eks-Ministru Laburista Konrad Mizzi kien akkużat li firma dan il-ftehim fl-2019 minn wara Dar il-Ministri sħabu, iżda skont is-Sunday Times il-minuti tal-Kabinet jindikaw li Mizzi ta' deskrizzjoni verbali lil sħabu u wara talab approvazzjoni għad-dil ta' 100 miljun euro. L-approvazzjoni ingħatat waqt l-istess laqa tal-Kabinet. Bit-Times tajt ukoll li żewġ sorsi għolja fil-Partit Laburista qalu li approvaw dak li kellu f'moħħu Mizzi mingħajr ma kellhom dettalji preċiżi. Skont il-minuti, laqa saret fis-27 ta' Awwissu tal-2019 u l-ftehim kien iffirmat fl-istess ġurnata wara l-istess laqa. Il-minuti tal-Kabinet jindikaw li l-ftehim tfassal wara taħdidiet mill-Ministeru tat-Turiżmu li dak iż-żmien kien immexxi minn Konrad Mizzi mal-Ministeru tal-Finanzi, il-Bank of Valletta u persuni terzi. Dawn l-aħħar dettalji xokkanti dwar id-dil skandaluż tal-isptarijiet jitfgħu dell-ikraħ fuq dak li qal il-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar ġimgħat. Abela li fl-2019 kien konsulent ta' Joseph Muscat u li ftaħar li kien jattendi għal laqgħat tal-Kabinett fl-aħħar jiem qalilna li sar jaf b'dan id-dil tal-100 miljun euro wara li kien iffirmat. Il-ftehim li għamel Konrad Mizzi għamlu minn wara l-gvern, minn wara dar il-gvern. Għalli ma ftehim. Il-ftehim ma' Stewart jekk jaqa' l-kontratt. Jekk għal xi raġuni għal kontratt il-gvern irtaħallasom 100 miljun. Jiena l-ewwel darba li sirt naf dak il-ftehim kien wara li ġie firmat. Iżda l-aħbar tal-lum jekk vera tfisser li Robert Abela għal xi raġuni għażel li ma jgħidx il-verità meta mistoqsi mill-medja x'pariri kien tal il-Joseph Muscat dwar dan id-dil. Interessanti wieħed ifakkar ukoll li kemm l-eks-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna kif ukoll is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru Alfred Camilleri taħt ġurament fil-qorti ċaħdu li kellhom għarfien minn qabel dwar dan il-ftehim tal-100 miljun euro. Il-Ministru tas-Saħħa u Deputat Prim Ministru Chris Fearn fil-qorti wkoll ċaħat li kien jaf b'dan id-dil, però mistoqsi mit-Times biex jikkummenta dwar il-laqgħa tal-Kabinett, Fearn qal li ma jistax jiddiskuti dak li jkun ġara fil-Kabinett.